f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Minna ftit oħra ħajbda prime time tal-lejla żgur li ser qabbatkom l-aptita. Fil-fatt ser nospita lil Marija Mifsud. Marija Mifsud pastizzara ilha l fuq minn 60 sena fil-professjoni, hija tradizzjoni tal-familja li wirtet minn tomma u issa hija għaddiet lill-ulieda. Il-lejla rrid nisma' d-dettalji kollha u s-sigriti għalfejn il-pastizzi ta' Malta huma daqshekk tajbin, daqshekk appetitużi u l-ma tirreżistihomx. Prime time jibda issa. Prime time. Et jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total is a great choice. Nilqakom għat-tieni prime time ta' dan l-istaġun il-ġdid, żgur li taqblu miegħi li għalina l-Maltin il-pastizzi huma parti mill-kultura tagħna u parti mit-tradizzjonijiet tagħna. Il-lejla għandi mistiedna li ilha 60 sena tagħmel il-pastizzi. Fil-fatt hija tradizzjoni li wirtet mingħand il-ġenituri tagħha u issa għaddiet lill-ulieda. Nilqa' miegħi lil Marija Mifsud. Hello Marija. X'ħat tagħmilli dawk il-pastizzi, grazzi talli aċċettajt l-istedina tiegħi. Tista' takkomoda ruħek, Nelly qed tgħidlek hello wkoll. All right. Grazzi ħafna, Marija, illum irrid nisma' id-dettalji kollha jiena għalfejn aħna l-Maltin inħobbu daqshekk il-pastizzi. Ħanoħodlok id-dettalji biex nkun nista' nirreġistrak. Isem u kunjom? Marija Mifsud. Marija Mifsud. Data ta' twelid? 10/11/49. 10 ta' Novembru 1949. Fejn inti mwilda, Marija? Rabat. Ir-Rabat, seta' jonqos. Residenti? Ir-Rabat ukoll. Ir-Rabat. Professjoni? Housekeeper. Id-dar lejn il-mami kont. U pastizzara jien ħanamel? Pastizzara, għax fil-business u kollox. Marija. Kalija. Kont għadek tfal meta bdejt tagħmel il-pastizzi, kemm kellek żmien? Kelli 13 sena bdejt mal-mami. Hekk x'memorji għandek tal-mama tiegħek meta inti kont tfal u tagħmel il-pastizzi? Mal-mami kellha ħafna memorji jiena. Ninsennejna teħleb il-ħalib, kellna n-naċ, kellha l-bejjem, all right. Naħares fil-mid-dar tagħna u kont imurnejna u meta kelli dawk is-17, 16. Tallimt neħleb in-naċ għax il-mami bdiet miskina marda ftit u kont ngħidilha ma għallimni u tgħidli u hekk dik kienet u tallimt waħdi. Marija, qed tgħid li kont taħleb in-naċ, kontu tagħmlu l-ġbejniet nassumi? Konna anke jien kont nagħmilhom. U tirrakkonta kif fl-antik il-ġbejniet kontu tagħmluhom bil-qasab u laqas bil- Kienu wieleb tal-qasab, ma mbagħad nbidlu kienu tal-plastik, bdejna nagħmluhom tal-plastik. Marija, darba rrakkontajt li l-papa tiegħek kien jagħmel ix-xorrox. Xorrox x'inhu? Il-mami kienet tagħmlu dak. Il-mami? Il-mami kienet tagħmlu. Dak il-xorrox jiġi mill-tomes tal-ħrief. Meta kien ikollna l-ħrief, kienet ġib wieħed joqtli l-ħrief, joħdilha t-tomes, nixfu, irrid jinxef sewwa d-dendlu, u mbagħad tagħmlu fil-melħ u d-dendlu dak it-tar li jinżel ikun biex taqqat il-ħalib tan-naċ. Maret nitkellmu fuq it-tfulija. Semmejt li l-Rabat, żgur li r-Rabat ta' tfulitek differenti mill-lum. Kollox ir-Rabat. Hekk kif tiftakru r-Rabat ta' tfulitek? Dak iż-żmien konna pitkalija aħna mad-dar, kellna l-pitkali, tifhimni, kellna ħafna business bissir kien fil-business. U mad-dar, fimni nagħmlu nejn il-mami fil-xogħol tad-dar. Inqas karozzi r-Rabat, iktar żwiemel bil-karozzini. Karettuni kellna wieħed. Kellna wieħed kien jiġi fit-tlieta ta' filgħodu, jorbot il-ħmara mal-bib tal-remissana konna ngħidula.
U l-Madonna ħmara tibda tinħaq fil-ħodu u tajat. Kienet tibda minn kmieni. U kien jiġi minn ħaddingli. Marija, xi ħaġa li vera laqtitni meta tkellimna dwar il-proċess ta' kif jiġu preparati l-pastizzi huwa l-proċedura jew it-teknika ta' kif issir l-aġina. L-aġina kif tinħadem? L-aġin nifimnit. Dik it-tifel jagħmilha imma t-tifel jagħmilha bil-butir u dana u jitfa' fil-magna jaqqada tiegħna qamelħ. Mbagħad jibda jagħmilha blalen u jiftaħha jiċċattja, mbagħad jiġbed u jobrom, jiġbed u jobrom. La darba tibda tiġbed u tobrom irid isir kollox bl-idej. Dik tiġi sfojl. Le fil-ħodu jaħdem mbagħad dik. Qed nassumi li hija biċċa xogħol ta' strapazza x'kollox bl-idej. Fiha x-xogħol tajjieħ it-tifel tajjieħ. U la darba tkun saret l-aġina x'inhu l-pass li jmiss imbagħad? Mbagħad ħalwa toqgħod, mbagħad jiġu roġġi hekk, tiġbidhom, tibda tqatta u tiftaħ bidejk. Tpoġġi fil-pjanċi, nagħmlu għax aħna fil-forom nagħmluhom. Nagħmel naqta' pereżempju l-isin nagħmlu l-qiegħan u mbagħad nimlew. Tifhem bli marfa. Kif qed tispjegali Marija, t-teknika u l-proċess kollu huwa kollu bl-idej. Kollox bl-idej. Allura għandek limitu ta' kemm tista' tagħmel kuljum pastizzi? Fimni, daqqa jisu forsi nagħmlu 80 tużana. U kemm idum pastizz fil-forn biex isir tajjeb? Kikunu friski, kikunu frizzati ħajoħdu l-ek iżjed nar. Ma kikunu friski 15-20 minutes isiru. U pastizz tal-ġbejniet u pastizz tal-piżelli għandu bżonn l-istess ħin fil-forn jew ħinijiet differenti? Jekk ma jkunu xi frizzati isiru malaj, imma kikunu frizzati joħdu l-ek in-nar. Tifhimni? Propja tħallihom joqogħdu. Qabel ma titfa' fil-forn. Tħallihom daqsxejn. Marija, semmejna kif it-teknika biex tagħmel il-pastizzi tal-limta minn għand ommok. Għallimta l-tfal u xi tgħidli fuq in-napotijiet. Bdej tal-limilhom? Il-mara tat-tifel, it-tfal ma jridux, jafu kif fimli, ma ħatkun il-maskot mbagħad warajja. Eli jmiss. Eli jmiss. X'għandi t-tifla mhux fuq da x-xogħol, tifhimni, t-tifla mod ieħor. Marija, il-ġurnata tiegħek normalment fiex ħin tibda? Jiena, daqa fis-satej ta' filgħodu, daqa fit-tlieta ninżel, u mbagħad xi jisu sija u kwart wara tinżel il-mara tat-tifel. U nibdew nħawdu aħna u nibdew mbagħad nqabdu bix-xogħol, mbagħad kellna restorant qed tifhimni. U da, ma. Jien qalu li Marija li l-ewwel naqra ħin liberu li jkollok mill-ewwel tarak bi ktieb f'ejdek. Ejwa, nħobb naqra romanzi. U s-set jgħamlu li fuq l-iPad, fuq dal-film s-set joħorġu. Libt fuq il-teknoloġija Melissa. Considerajt. Marija, inti li tant tħobb il-kodba, ejd li naqra din. Ktib li jkun għal-qalbek, is-selfu jew ma s-selfux? Le, nagħti kodba jien. Min jitlob l-inti, nixtri ta' kodba romanzi, ħafna. Marija, nerġa' ħedok lura fuq id-diskors tal-pastizzi. Il-forma tal-pastizz li tippreparaw intom mhijiex il-forma tradizzjonali, però hija l-forma tont. Hemm xi raġuni? Dika ħanejlek għax peress li huma bil-ġbejniet. Jekk inti tagħmilhom kif jagħmluhom normali bħal pereżempju kif jagħmilhom ħadd ieħor. Tifhimni? Joħroġ lok, il-ġbejniet joħorġu, dawk jibqalhom dik in-naqra tal-ħalib. Allura meta jkun qed isir l-irkotta toħroġ il-ġbejniet skużani joħroġ kollu fil-dal-forom tal-muffins ngħidulhom aħna. Biex ovvjament li jkollok ġewwa l-mili. Ma terġa' tagħlaq il-wiċċ. Jieqpa hemmhekk. Terġa' tagħlaq il-wiċċ imbagħad. Biex ovvjament kollox jieqpa fuq ġewwa. Jibqa' fuq ġewwa, huma mbagħad jolew jiġu sbieħ. Marija, tkellimna ħafna fuq il-pastizzi, però qalu li l-ravjul tiegħek żur minn nofs ukoll. Dak ukoll xogħol tal-mami u ħadtu jien. Marija, fl-opinjoni tiegħek, ir-ravjul blima mod l-aħjar li sajru, blima tibta salsa l-aħjar li s-serviħ? Salsa plain. Salsa plain. Iġifieri naqatom? Tagħmel naqxejn tewma u dana, u bat titfal polpa, daqxejn kari u daqshekk. Iswa minn iħobb il-kari. Biex ovvjament dejjem it-tiem it-toma veru. Ma bataw min jigustaħ bil-bolognese. Dik għamba gosti ma propja plain. L-aħjar l-iktar sempliċi. Marija, fadlinna ftit sekondi u tafx ma saqsejtekx?
Għajdli. Inti b'mod personali, lim tippreferi jekkux il-pastizzi tal-ġbejniet jew il-pastizzi tal-piżelli? It-tnejn ħobbhom. M'għandekx għażla preferuta? Le, it-tnejn ħobbhom. Marija, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi u iktar grazzi ħafna tal-li lqajtna fil-kċina tiegħek għax stajna naraw filmati vera sbieħ. Eqgħu sejrin kif intom sejrin u żommu tradizzjoni tal-pastizzi Maltin ħajja u eqgħu għaddej. Sakemm indum il-bombitini lajnuna tibqa' għaddejja. Jiena biex ngħidlek grazzi ħanibatek minn hawnhekk b'naqra toma tajba wkoll. Inti ġibt lil pastizzi però jien ħanibatek b'naqra toma tajba wkoll minn hawnhekk. Fil-fatt, l-ewwel rigal huwa grazzi għal yogurti, fadal l-aħħar ftit ġranet tas-sajf tista' tipprepara l-yogurti u l-gawdi t-toma tiegħu anke bħala iced tea. Minn hawnhekk ngħidu grazzi lil yogurti tar-rigali, ngħidu wkoll grazzi lil Red Elmar, grazzi għalihom ukoll għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Red Elmar li jekk ħadd ikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur li taf kif tikkombinhom ħatoħroġ dik it-toma perfetta. U biex toħseb il-kura tal-ġilda tiegħek grazzi għal Gino għalik għandna prodotti Gino biex kull darba li tkun qiegħda hekk tippemperja naqra lilek innifsek tiftakar fina. Grazzi ħafna Marija u kumplament tal-lejl tajjeb. Grazzi. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, iqgħu hemmhekk prime time ħajkompli dal-waqt. Pain. What starts slowly can build into something more and make it more difficult to focus or move. When mild pain relief tablets just aren't enough, try Solpadeine Soluble, which contains a triple active formula of codeine, paracetamol and caffeine. Because it's soluble, it gets to work 2 times faster than standard paracetamol. Solpadeine is a medical product indicated for the treatment of acute and moderate pain which is not relieved by other analgesics such as paracetamol or ibuprofen alone. Contains codeine, can cause addiction. Used for 3 days only. Always read the leaflet. Whether fried, baked or grilled, Fiordivita Bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. Fiordivita. If it's bacon, it's Fiordivita. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvom. Made with love. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Qiegħed hawnhekk fil-bajja tal-Ġnejna bħala ambaxxatur tal-kampanja Saving Our Blue għax tingħalaq b'mod uffiċjali r-raba' edizzjoni tal-kampanja sajfija Saving Our Blue. Għal darb'oħra dan is-sajf kien ta' pjaċir kbir li stajt inkomplu wassal il-messaġġ biex inkomplu nipproteġu l-ibħra tagħna. Is-sajf tas-sena 2022 spiċċa gawdejna l-baħar, ix-xemx, is-sħana u komplejna nsaħħu l-messaġġ biex inħeġġu lin-nies biex inaqsu l-konsum tal-plastik li jintuża darba biss. Bħala parti mill-kampanja Saving Our Blue, il-Ministeru għall-Ambjent, Enerġija u Intrapriża organizza diversi clean-ups madwar diversi bajjiet ġew Malta Bawdex. Fosthom il-bajja sabiħa, il-bajja tal-Mixquqa, ir-Ramla l-Ħamra, bajjiet l-Armir, il-bajja ta' San George, il-bajja tal-Ġnejna u l-bajja tal-Adira. Il-kampanja Saving Our Blue ta' dan is-sajf ġiet fit-tmiema fi 17 ta' Settembru, il-jum dinji attentiv World Cleanup Day. Il-pubbliku Malti ġie mħeġġeġ biex jingħaqad magħna f'erba' bajjiet differenti fejn b'mod konkorrenti kienu għaddejjin cleanups u l-pubbliku attedda beħġaru.
Għalkemm waslet fit-tmiem l-kampanja sajfija, aħna ħankomplu nħeġġu lill-pubbliku biex jagħmel bidliet żgħar fil-ħajja tiegħu biex inkomplu nkunu parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema. L-appuntament ta' Primetime wasal kważi fit-tmiemu, però qabel ma nħallikom irrid infakkarkom malajr dwar il-kompetizzjoni li għandna d-dejja illum. Kompetizzjoni flimkien ma' Gino fejn intom qegħdin fiċ-ċans li terbħu prodotti Gino biex tieħdu ħsieb il-kura tal-ġilda tagħkom. Faċli ħafna biex tipparteċipaw, kemm tidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv, hemmhekk ħassibu domanda sempliċi tirrispondu għaw meta tirrispondu tajjeb tkunu qegħdin fiċ-ċans li terbħu prodotti Gino. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi illejla, ħaniltaqgħu għada fit-8:15, insomma, jekk tkunu fit-8:10 segwu għan aħjar ħalli żgur taqbduna mill-bidu, insomma tistgħu segwu l-aħbarijiet ukoll fis-7:30 għalhekk tkunu bdejtu s-serata veru bit-tajjeb. Sadantant nixtieqilkom il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu għada saħħa. Primetime qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total is a great choice. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Heat Bennett. Freedom!